Iċ-ċavetta uritni li qatt mu tard biex nitgħallem u nsir aktar indipendenti. Hekk deskrivit l-esperjenza tagħha Carmen Buħaġġar illi qed tagħmel użu miċ-ċavetta, għodda diġitali ġdida bil-Malti immirata lejn adulti u żgħażagħ li qed jaffaċċjaw esklużjoni soċjali u sfidi biex isibu impjieg. Naqqat litri mal-kelma u nħossni komda ħafna għax ħfief għall-ewwel ikunu, imma sibta tajnuna ħafna ċavetta jina lija, għax ikollissa siba fuq il-computer u hekk u anke fuq il-saħansitra il-dawn tal-internet il-mobile u koll siba u faċli u titgħallem li kollu bżonna nirrekmandah ifittxa. Din l-għodda hija bbażata fuq set ta' kodba illi ġew magħmula mill-Paulo Freire Institute u saret fid-dawl li l-aħħar ċensiment illi sar fl-2011 wera li hawn madwar 24,000 persuna f'pajjiżna illi ma jafux jiktbu jew jaqraw. Fuq kollox iċ-ċavetta hija strutturata bħala kors u fiha 32 attività maħsuba apposta l-adulti kif fissret il-koawtriċi tagħha Carmen Mamo. Bħala materjal kull ma konna qed insibu xi kotba għat-tfal li jintużaw fl-iskejjel u daw kienu adulti, allura tiġa jisa daqra insolenza jekk issemmilu qed jaqraw stejjer li fihom jissemmew affarijiet li qed jirreferu għal tfal u lob u affarijiet hekk. U ħassejna li rridu nagħmlu xi ħaġa biex nikkejterjaw għalihom dan nies. Hija żiedet tajt li l-attivitajiet fuq iċ-ċavetta jibdew fuq livell elementari u jsiru progressivament aktar avvanzati sabiex il-persuna titgħallem ħiliet bażiċi fil-qari u l-kitba tal-Malti. Mbagħad dejjem jibqa' jiggrada ruħu sakemm jinvolvi paragrafi sħaħ, stejjer sħaħ u affarijiet li anka huma attwali bħal fl-ambjent, nies li qed ifittxu x-xogħol u affarijiet prattiċi bħal qed tifittex ix-xogħol, kif tikteb ittra, kif tikteb CV, kif tapplika l-xogħol. Affarijiet li ħafna nies li jkunu f'dis sitwazzjoni isibu bżonna lihom. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo għalli huwa kruċjali li persuna tkun taf tikteb u taqra f'soċjetà moderna bħal dik tal-lum kif din hija ħila li tbiddel u tagħti ħajja ġdida lil dak li jkun.